Iż-żmien ta stennija test ta' densità tal-għadam magħruf bħala bone density naqas minn sena u nofs għal xahar. Joseph Castillo, manager fid-Dipartiment ta' Radjoloġija, spjega kif biex iż-żmien ta' stennija naqas drastikament ittieħdu bosta miżuri. City Unit taħdem mit-2 sal-ħadd. Is-7 ta' filgħodu u l-aħħar pazjent ikun ġie moqdi fil-6 ta' filgħaxija. Dan ovvjament jirrikjedi ħafna organizzazzjoni biex nikkuntattjaw il-pazjenti u naraw li il-mix li għandna ta' nurses u radiographers ikun dejjem available biex nagħtu l-aħjar possibbli għall-pazjenti. Il-burokrazija kienet fattur ieħor li kien qed iwassal għal dewmien biex jingħata riżultat qabel pazjent kien ikun referut għall outpatients tal-ginekoloġija jew ortopedija. Dan kien ifisser stennija ta' aktar xhur biex il-pazjent ikollu fidu r-riżultat. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Vern ukoll tkellem dwar is-suċċess miksub. U għamilna da b'numru ta' inizjattivi li ħadna. L-ewwel nisbiddilna sistema ta' kif wieħed jista' jagħmel il-bone density fejn qabel kien bil-forsi li timur għand il-professur jistenna xhur biex jingħata appuntament, illum qed jista' jagħmel dan it-test tal-bone density dirett minn għand it-tabib tal-familja tiegħu. Din is-sena aktar minn 15,000 persuna mistennija jkunu żaru il-klinika tal-bone density.